28 deċembru tal-1947 44 sena ilu tibqa' mmarkata bħala ġurnata sewda fl-istorja ta' pajjiżna. Karin Grech tfajla ta' 15-il sena u bint it-tabib Edwin Grech inqatlet innoċentament bitra bomba. F'dan iż-żmien f'pajjiżna kien għaddej l-istrajk tat-tobba li kien qed jiġi injorat mill-professur Edwin Grech biex jibqa' jagħti servizz lill-pazjenti. Fi żmien ta' festi fid-dar tiegħu il-professur Grech irċiva pakket imgeżwer f'karti tar-rigali tal-miliet. Kienet Karin li fetħet il-pakket u ftit wara l-bomba li kien hemm fih splodiet. It-tfajla ta' 15-il sena ittieħdet l-isptar San Luqa iżda sfortunatament mietet ftit wara. Waqt li ngħatat l-aħħar tislima lil Karin, l-Arċisqof ta' dak iż-żmien, Monsinjur Mikil Gonzi, iddeskriva dan il-qtil bħala l-ewwel attakk terroristiku f'Malta. Dakinhar ta' qtil ta' Karin Grech, it-tabib Polket Kuti Karwana kien irċieva wkoll pakket bitra bomba, iżda fortunatament din ma ħaditx. Sallum il-każ ta' Karin Grech għadu mussolfut u l-qorti kienet iddikjaratu bħala qtil politiku.